Dear colleagues, could I please ask you to take your... Kollegi, gentlemen, nitlobkom tieħdu postkom. Thank you. Wait a moment until everybody... Grazzi se nistennew ftit sakemm kulħadd jieħu postu. So, dear members, distinguished... Eżis membri mistednin distinti qegħdin inġabru llum sabiex infakru il-vittmi tal-Olokawstu. Ġimgħa b'sinifikat li ma bħalu qed infakru il-Jum Internazzjonali ta' Tifkira u l-memorja tal-vittmi tal-Olokawst, il-miljuni tal-lut illi nqatlu sempliċement għaliex kienu lut. U 80 anniversarju tal-liberazzjoni tal-kamp ta' esterminazzjoni ta' Auschwitz-Birkenau illum infakruhom u nunuraw il-memorja tal-miljuni illi mietu minħabba ir-reġim nazista fil-Ġermanja ta' ħażen. Infakru mhux biss kif mietu iżda wkoll kif kienu jgħixu u l-istorji l-istejjer li ħallew warajhom. Nibdew bl-istorja tal-kompożitur Paul Hermann. Huwa nqatel minn nazisti fl-1944. L-istorja tiegħu tibqa' tixxandar b'dan il-violonċell tant sabiħ li intilef u issa reġa' nstab u nagħta ħajja ġdida. Nistedinkom naraw issa dan il-filmat qasir dwar din l-istorja kommoventi. Dan il-violonċell uniku inħolloq fil-bidu tas-seklu 18 u sar is-simbolu tal-kapaċità illi nfakru u l-qawwa li nfakru. Paul Hermann kien mużiċista, violonċellista u kompożitur Ungeriż ludi. L-istudja taħt Bela Bartok. Fl-20 u 30 Paul daq madwar l-Ewropa kollha b'dan l-istrument meravigliuż. Madankollu meta nazisti ħakmu il-poter, Paul għadda lil-bintu lil-qrabatu u mar jistaħba u kellu il-violonċell biss biex iżomlu kumpanija. Fl-1944 Paul ġie arrestat u deportat fil-Konvoj 73. Huwa qatt ma rritorna. Dan il-violonċell ta' 300 sena ġiet salvata minn qarib tiegħu illi daħal fid-dar tiegħu u ħarab mill-Gestapo. Minflok f'posta poġġa strument ieħor. Wara l-gwerra, il-violonċell natat sidin ġodda, il-mużika tiegħu ikkompli jiddi iżda l-istorja tiegħu kważi intesiet għal kollox. 20 ta' snin wara il-mużikologu Kate Kennedy skoprit ritratt ta' Paul bil-violonċell u kienet determinata tunura l-memorja tiegħu u bdiet tfittex madwar id-dinja. Il-perseveranza tagħha tat il-frott u blajnuna ta' wieħed mill-qarrija tagħha sabet trakxa ta' dan l-istrument prezzjuż. F'Settembru tas-sena li għaddiet, Sam Lucas, mużiċista żagħżugħ, ta' kunċert Londra bil-violonċell ta' Paul Hermann. Corey Hermann semat dan il-violonċell tant sabiħ ta' missiera u it-toni rikki tal-istrument mill-ġdid. Il-mużika iġġor il-leħen ta' Paul fil-modija ta' żmien. Il-violonċell ta' Paul Hermann huwa simbolu dejjemi tas-seta u l-qawwa li nfakru. U dan l-istrument iġġor miegħu l-eku ta' raġel, il-mużika tiegħu u l-memorja ta' miljuni ta' vittmi tal-persekuzzjoni nazista. Illum aħna nfakruhom.
Ladies. Ladies and gentlemen. Sinjuri, illum infakru is-6 miljun raġel, mara, tifel u tifla ludi li nqatlu mill-nazisti. 6 miljun ħajja li nqerdet f'ġenoċidju sponsorjat mill-Istat u deliberat kontra il-lut tal-Ewropa. Ġew iggassjati, sparawlhom u qatluhom bil-ġuħ. Inqatlu f'ghettos, tpoġġew f'cattle cars, indifnu bil-massa, inqatlu f'kampijiet ta' konċentrament blan singolari li jeqirduhom. Komunitajiet sħaħ inqerdu, familji sħaħ inqerdu, ġenerazzjonijiet insterqu. Madankollu, dan il-waħx ma xejjinx it-tama tal-lut. Niftakru il-komunitajiet tar-Roma u s-Sinti u diversi komunitajiet oħrajn illi inqatlu minħabba twemmin l-etniċità, orjentazzjoni sesswali, diżabilità jew opinjoni politika tagħhom. Nhar it-tnejn jiena rappreżentajt din is-sala f'Auschwitz. Inaqat ma' suprastiti tal-Olokawstu u mexxejja tad-dinja biex infakru l-anniversarju tal-liberazzjoni ta' l-akbar kamp ta' konċentrament nazista. Illum Auschwitz jirrappreżenta talima għall-umanità kollha kemm hi. Fil-kliem tar-Rabbi Lord Jonathan Sacks, il-mistoqsija mhijiex fejn kien Alla, iżda fejn kien il-bniedem, fejn kienet l-umanità. L-Olokawstu ma sarx mill-lejl għan-nar. Id-diżumanizzazzjoni tal-lut madwar l-Ewropa bdiet ħafna qabel ma twaqqaf Auschwitz. Beda bil-kliem, bil-propaganda li pitret il-lut bħala perikolużi, aljeni. Bdiet b'esklużjoni, umiljazzjoni u tneħħija sistematika tad-dinjità tagħhom. U la darba ġiet deċiża il-deċiżjoni aħħarija, it-triq diġà kienet twittiet. Wardaqstant qatt ma nistgħu ninsew u għandna nieħdu azzjoni. Din hija l-aħħar ġenerazzjoni li nafu is-suprastiti tal-Olokawstu u li nistgħu nisimgħu l-istejjer tagħhom direttament, nisimgħu l-qlubija leħinhom, il-memorji tagħhom jirrappreżenta pont għal xi ħaġa li m'għandix tintesa. Għaddew ħafna rruri, madankollu l-antisemitiżmu ma ebx, baqa' iħabbat. U llum il-ġurnata l-antisemitiżmu kull ma jmur qiegħed jiżdied madwar l-Ewropa, madwar id-dinja u online. Hemm miti gideb u teoriji ta' konfoffa. Stereotipi li jmorru lura sekli sħaħ fil-forma ta' retorika ġdida li qegħdin jinfirxu ġmielhom fuq il-medja soċjali, fl-iskejjel tagħna u fejn naħdmu, fil-politika u fil-medja. Il-konsegwenzi ta' dan kollu huma tal-waħx u huma veritieri. Hemm reati ta' mibeda kontra il-lut fil-Ewropa li żdiedu b'400%. Ħafna jaħbu r-reliġjon tagħhom fil-pubbliku. Eli Wiesel darba wissiena illi jekk ninsew aħna ħatin. Jekk ninsewhom jinqatlu mill-ġdid. U din id-darba tkun ir-responsabilità tagħna. Il-memorja hija dmir. Responsabilità li niżguraw illi meta ngħidu qatt aktar mhijiex weda firħa. Tova Friedman nhar it-tnejn li għadda fakkarna illi il-koll kollha kemm aħna għandna obbligu mhux biss li nfakru u niftakru iżda wkoll li nwissu u nagħlmu illi l-mibeda twassal għal aktar mibeda, qtil iwassal għal aktar qtil. Dan il-Parlament Ewropew dejjem se jiftakar u dejjem se jsemma leħnu. Bl-istess mod kif Simone Veil l-ewwel President mara tal-Parlament li stess għaddiet mill-Olokawstu għaltilna nagħmlu. In-newtralità biss tgħin l-oppressur u qatl il-vittma. U dan il-Parlament dejjem
se jkun favur id-dinjità, tama u l-umanità. Minn hawn ftit ieħor se nisimgħu prestazzjoni ta' Paul Herman fuq il-violonċell oriġinali. Miss Sam Lucas, mużiċista straordinarju, u Sadie Fields seduq il-violin. Se nisimgħu l-istorja ta' bint Paul Herman, Corrie Herman. Hija ġor il-memorja ta' missiera u timbutta l-qoddim. Jalla l-mużika tagħhom u l-istejjer tagħhom jispirawna nagħmlu l-istess, jiġifieri illi nżommu l-memorja tagħhom ħajja li nsemgħu laħinna kontra l-mibeda u niżguraw illi meta ngħidu qatt aktar mhux biss ikun kliem fieraħ iżda kliem li ngħixu fil-ħajja ta' kuljum.
That was very moving. Thank you. So it is now. Mużika kommoventi ħafna. Issa bunur kbir ngħaddi l-kelma lil bint il-kompożitur Paul Herman, ngħaddi l-kelma lil Cornelia Herman. Dear President, Adiza, President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola, Presidenti, membri, kummissarji, eccellenzi u mistiedna distinti. Din l-istorja dwar vittma waħda tal-Olokawst hija dedikata għal kull waħda mis-6 miljun vittma illi l-qtil tagħhom niddiploraw illum. Missieri Herman Pal twilet fis-27 ta' Marzu 1902 f'Budapest, familja sinjura. Dak iż-żmien Budapest kienet għada t-tieni kapitali tal-Imperu tal-Habsburg, l-era ta' Stefan Zweig tider f'Di Welt von Gestern. Iċ-ċittadinanza ludija kienet gradwalment saret parti integrali mill-komunità u ingħaqdet b'mod intensiv fil-ħajja professjonali, kulturali u finanzjarja. Herman Pal kien intelligenti u mużikali u ġie aċċettat fl-età ta' 15-il sena bħala student tal-violinċell fil-famuża Akkademja Franz Liszt li kienet stabilita fl-1875. Il-benniena ta' ħafna ġenerazzjonijiet ta' mużiċisti mill-aqwa. L-aqwa ħabib tiegħu sar il-violinista Zoltan Sikeli li kien sar ukoll solista magħruf madwar id-dinja kollha u l-primarju tal-New Hungarian String Quartet. Sviluppa mhux biss bħala violinċellista iżda wkoll bħala kompożitur l-għallim tiegħu kien l-għallima tiegħu kienu Kodari u Bartok. Anka qabel it-klessija formali tat-taħriġ tiegħu kiseb l-ewwel suċċess tiegħu f'kunċert privat fid-dar ta' Arnold Schoenberg bis-sonata għas-solo tal-violinċell li Kodari kien ikkompana ftit snin qabel. L-esekuzzjoni ta' din is-sonata f'kunċert fl-Iżvizzera li kien organizzat mill-Soċjetà Internazzjonali tal-Mużika Kontemporanja kien l-ewwel pass fil-karriera internazzjonali tiegħu. Sa dan it-tant, però faqet l-ewwel gwerra dinija fl-Ewropa. L-Imperu ta' Habsburg ma kienx aktar u l-ġbien naħt l-Ungerija ġew maqtuwejn bit-Trattat ta' Trianon u kien hemm mexxej ġdid l-Ammiral Horthy li kien l-ewwel wieħed li introduċa liġijiet antisemitiċi. Il-ċellolista żagħżugħ mar Berlin u biddel ismu mill-Ungeriż Herman Pal għal Paul Herman. F'Berlin il-ħajja mużikali kienet qed tifjorixxi u Paul ħal lezzjonijiet fl-Staatliche Akademische Hochschule für Musika biex jaqla lajxin sar għalliem fl-iskola progressiva f'Berlin u da kull tip ta' ansambl, da' l-mużika barokka permezz tal-klassiċi kbar Haydn, Mozart u Beethoven u anka kompożizzjonijiet kontemporani ta' ħidmit Erntoch u naturalment ta' Kodeli u Bartok. Ir-rabta ma' Zoltan Zejkeli baqet matul ħajtu kollha. Zoltan kien stabbilixxa ruħu fil-Olanda u fl-imkien taw kunċerti li jintlaqgħu b'mod favorevoli ħafna fl-Olanda, l-Ġermanja u l-Ingilterra.
F'Londra kienu joqogħdu spiss fid-dar ta' koppja Olandiża, Jakob de Graaf u Louise Bakine. De Graaf kien negozjant sinjur u martu kienu jħobbu l-arti u l-mużika u kienu jħobbu jiddefertu ma' artisti żgħażagħ. Tant ammiraw li żewġ mużiċisti żgħażagħ li fl-1927 xraw violin Stradivarius għal Zoltan u fl-1928 il-violonċell Galliano għal Paul. U dan għandu fil-fatt, dan il-violonċell għandu parti f'din l-istorja. Louise Graaf korrespondit ta' spess mal-familja ta' ħafna fl-Olanda u meta Paul Herman kien iskadat li doq f'Amsterdam, Louise ħeġġet li neputija tagħha biex tiltaqa' mal-artist Dina da Weavers fil-fatt iltaqet miegħu u dawn iżżewġu fl-1931. Huma marru joqogħdu f'appartament fil-kwartieri ta' Berlin Charlottenburg. Jien twelid fl-1932 u fil-fatt hemm ritratti tiegħi ma' missieri fil-gallerija tagħna. Imma fis-sena 1933 kienet waħda ħażina fit-30 ta' Jannar Hitler sar il-kanċillier u l-atmosfera ta' teddid għal poplu ludi saret immedjatament akuta. Il-lut bdew jitkeċċew minn funzjonijiet pubbliċi. Paul Herman tilef l-impjieg tiegħu. Il-familja ċkejkna tiegħu fiċċet kien mal-ġenituri ta' għada fl-Olanda. Fil-vaganzi tas sajf kienu jmorru ħdejn il-baħar. U waqt li kienet qed darba minnhom għada inqabdet vortiċi tal-mowġ u kważi erqet. Hija fil-fatt belet l-ilma tal-baħar li waslet tal-pneumonia u mieta xi ftit xhur wara. Paul Herman ingħaqad imbagħad mal-kollegi tiegħu Ungeriżi fi Brussell. Flimkien għamlu kwartett Gertler, bdew iduru il-Belġu, Franza, l-Iżvizzera, l-Italja u l-Ungerija. Li ħallini man-nanniet materni tiegħi. U oħt iżgħar minn ommi kienet tieħu ħsieby b'imħabba. Kull darba li missieri kien iżurna konna nifirħu ħafna x'il-familja kienet tħobbu tas-sew, kienet tadorahha. Wara ftit snin fi Brussell, Paul Herman mar Pariġi u kompla bil-karriera internazzjonali tiegħu. Fl-4 ta' Wissu 1939 jiena għalaq 7 snin u niftakru ġej dejjem bil-violinċell. Dan l-aħħar fil-fatt sibt ittra li missieri kien kiteb lil ħabib tiegħu u kien għallu dwar id-diffikultajiet kollha li kellu biex jikseb permess mill-awtoritajiet Franċiżi biex jaqsam il-frontiera għall-Olanda. Il-lud barranin huma taħt suspett kitiblu. Imma jien naf biss li kienu żmieni u kelli l-festin bħala rigal missieri tani l-ktib il-ġdid Franċiż Histoire de Babar u għallimni l-ewwel kliem bil-Franċiż tiegħi. Babar entre dans l'ascenseur, le monde 10 fois en haut et descend 10 fois en bas, mais le garçon lui dit ce n'est pas un joujou, monsieur l'éléphant. Iżda għal darb'oħra l-atmosfera kienet ta' teddid. Faqet il-gwerra u fl-ewwel fl-aħħar ta' Awwissu ingħalqu l-frontieri u l-viżitaturi barranin kellhom jirritornaw lura minn fejn ġew. Dik ix-xitwa l-Ewropa tal-Punent ġiet mobilizzata. Iżda il-ġlied kien fil-Lvant. Aħna stajna nikkomplu nikkorrispondu. Fir-rebbija però Hitler dar lejn Franza. L-Armata Franċiża bdiet tipprepara d-difiża tagħha. Paul Herman ingħaqad mal-reġiment Russu, il-reġiment tal-volontira barranin biex jassisti lill-armata. F'Ġunju il-Ġermaniżi daħlu f'Pariġi. It-tramuntana ta' Franza, il-Belġu u l-Olanda ġew okkupati u kienu taħt il-ħakma Ġermaniża wkoll. Bħala tifla tal-iskola niftakar il-kartelluni żgħar kullimkien projbit għall-lut. Fi Franza, ir-reġjun tan-nofsinhar għall-ewwel ma ġiex okkupat.
in-nies kienu jħossuhom relattivament sikuri hemmhekk. Paul Herman u l-vjolinċell tiegħu baqa' l-ewwel mal-koppja de Graf li kienu marru minn Londra għar-reġjun fin-nofsinhar ta' Bordeaux. Iżda imbagħad mar f'kamra f'Toulouse, kellu xi ftit studenti u se jagħti xi ftit ukoll kunċerti. Iċ-ċensura għamlet il-korrispondenza diffiċli ħafna rċivejna biss ftit itri. Xi drabi kien iżur lil ħu għada Jan Weavers li kellu negozju agrikolu fraħal madwar 150 kilometru l-bot minn Toulouse. Dan il-kunjatu appoġġjah kemm seta'. Iżda fl-1942 Franza kollha ġiet okkupata u t-terrur tal-Gestapo beda jirrenja wkoll f'Toulouse. F'Budapest, Berlin u Pariġi, Paul Herman seta jaħrab mill-antisemitiżmu, iżda dan ma kienx aktar possibbli. Huwa għalhekk ġab karti folot, dokumenti folot, u beda jsejħlu nifsu dekotinji u beda jittama għall-aħjar. Imma f'April tal-1944 fil-21 ta' April ġie arrestat Freid fit-toroq. Ittieħed il-ħabsa Toulouse u ġie trasportat lejn Drancy, il-kamp fejn kienu jinġabru biex jiġu trasportati lejn il-kampijiet ta' konċentrament. Fil-15 ta' Mejju 1944 poġġew vagun ma' 60 raġel ieħor bħala parti mit-trasport numru 73 minn Drancy. Waqt li l-ferrovija kienet qed tistenna fl-istazzjon, irnexxielu jikteb nota li l-kunjatu tiegħu u ramija l barra mill-ferrovija. Passiġġier ġentili li x'aktarx induna li dan huwa l-aħħar messaġġ imposta littra u b'miraklu din waslet għand Jan Weavers. Kienet tgħid għalunna li se naħdmu għall-organizzazzjoni Todd. Għandna ħafna tama minkejja kollox. Dwar l-istrumenti tiegħi nitolbok, nitolbok issalva dak li tista' mill-istrumenti tiegħi. Ma kienx ħafna trasport, imma Jan Weavers irnexxu jmur Toulouse fejn sab il-kamra li kienet ġiet issiġilata mill-Gestapo, l-akkwist tal-gwerra. Irnexxielu jiftaħ tieqa u biddel iċ-ċello prezzjuż ta' Galliano ma' strument irħis ta' xi student. U ħadu d-dar il-vjolinċell ta' Paul ġi salvat, it-trasport li 73 ma teħitx biex jaħdem għall-organizzazzjoni tot intbat fl-Ewropa lejn Kaunas fil-Litwanja u ma nafux ġara iżjed. Ftit mid-900 priġunieri biss reġaw lura wara il-gwerra minn dan il-trasport. Fl-Olanda fl-1944 u l-snin 1944 u 45 kienu l-aktar ibtin tal-gwerra. Ma kienx hemm ikella tisħin, l-infrastruttura kienet distrutta. F'Mejju tal-1945 il-Kanadiżi daħlu fil-belt tagħna. U ir-reġim nazista ġi melupa, kien ferħ kbir, kienu ġimat wara biss li smajna dwar dak li ġara fi Franza. L-investigazzjonijiet minn Jan Weavers kienu għal xejn. Paul Herman tgħid kien se jirritorna fil-ktib standard ta' Downey Judd wara l-gwerra, rajna dwar il-kejos fl-Ewropa ċentrali. Ħafna miljuni ta' persuni kienu spostati, dawn kienu qegħdin imirħu f'kundizzjoni deplorabbli madwar il-Ġermanja, madwar l-Ewropa u xi wħud reġgħu lura d-dar għal xhur jew snin, imma ħafna ma ġew qatu aħna fl-aħħar irrealizzajna li Paul qatt ma kien se jiġi lura. Kbirt maħbuba mdawra minn familja estiża. Mort l-Università biex nistudja l-mediċina, żewġ u kelli familja. Bħala tabib ħdimt prinċipalment fis-saħħa pubblika.
U fit-tmiem il-karriera tiegħi ġejt eletta fil-Parlament Olandiż għal Partit tal-Ħodor. Wara li rtirajt ftakart f'Munzel karti bil-mużika miktuba li kienu ilhom mitluqina 60 sena. Huma kompożizzjonijiet ta' missieri, mużika li kien da mal-kollegi tiegħu f'kombinazzjonijiet differenti. Il-Fondazzjoni Forbidden Music Regained li tifoka fuq ix-xogħol ta' kompożituri li kienu persegwitati min-Nazi u rrit interess f'dawn il-karti, kienu impressjonati ħafna bil-kwalità tal-mużika u organizzaw konċerti u anka reġistrazzjoni. Ibni Paul li jismu għal Nannuħ sar fil-fatt il-koordinatur ta' dan il-wirt u għamlu aċċessibbli għal mużiċisti madwar id-dinja kollha. Fi żjara l-kuġini tiegħu f'Los Angeles ġie introdott għal proġett Recovered Voices tal-Los Angeles Colburn School of Music li huwa wkoll immirat għal kompożituri li kienu persegwitati. L-aqwa violinċellista Clive Greensmith kien entużjast dwar il-mużika ta' Herman, speċjalment dwar il-kunċerta biċċa għal violinċello u l-orkestra. Paul kellu ħabib, kompożitur Taljan, Fabio Conti, li għamel l-abbozz f'kunċert u użaw kol temi mill-kompożizzjoni ta' Herman. Greensmith da fil-premier fl-2018 fil-Lviv fl-Ukrajina. Imma kien hemm persuna oħra f'Los Angeles, Carla Shapro, li qalet iva dinja il-mużika. Imma fejn huwa il-ċello ta' Galliano? U fl-1953 Jan Weavers ħall ċello l-Olanda. Imbieħ biex ikun jista' jiffinanzja l-istudji tiegħi, imma ma nafux minn xtraħa. Karla talbet l-għajnuna tal-kittieb tal-biografija bbażata f'Oxford Kate Kennedy li kienet qed taħdem fuq ktieb dwar id-dwalità tal-violinċellisti u l-violinċelli tagħhom. Kate kienet affaxxinata wkoll bl-istorja ta' Herman u fitxet literalment il-violinċell madwar id-dinja kollha. Tistaqsi l-violonċellisti, l-mużiċisti, l-negozjanti tal-istrumenti, l-skejjel tal-mużika, fitxet anka fil-katalogi tal-irkant biex min kien jaf fejn huwa dan il-violinċell ta' Galliano li kellu fuq ukoll jiena r-ruħ tal-mużika stampata fil-ġemb tiegħu. Imma Kate ma sabitux id-data tal-pubblikazzjoni tal-krib tagħha kienet qed toqrob u ħassitha meluba. Il-ktieb ċello ġie pubblikat ara minn violinċellisti kull imkien. Imbagħad Kate irċeviet ittra minant professur tal-violinċell Ċiniż Yan Wang. Kien innota l-istrument ma kemm membru tal-ġurija għal masterclass fi Brussell. Kien għand l-iskola tal-Robert Schumann f'Dusseldorf u l-aqwa studenti biss kienu permessi li jdoqquha. Fil-preżentazzjoni tal-ktieb ċello f'Winmore Hall f'Londra fejn missieri daq mit-senilu, l-Awstraljan Sam Lucas daq il-violinċell ta' Paul Herman u daq waħda mill-kompożizzjonijiet tiegħu. Bejn l-1920 u l-1940 Paul Herman daq dan l-istess ċello fl-Ewropa tal-Punent u ċentrali kollha. It-tfittxija għal din l-ikona tal-kultura Ewropea għaqdet nies minn madwar id-dinja kollha, mill-Ewropa sa Los Angeles, sa Ċina, sa l-Awstralja u l-istorja inkredibbli ġibdet l-interess ta' kulħadd kullimkien. Għalija din hija laqa mill-ġdid fl-ispirtu mal-missier li ilni 85 sena li tlift. Hitler ħaraq kodba, eret pitturi u bini. Qatel miljuni ta' nies. Imma il-mużika hija invincibbli.
jiena ir-ruħ tal-mużika. Fil-ferħ, il-ferħ dawn mill-allat ibiddel lin-nies faħwa. Thank you very much. Grazzi ħafna. Grazzi anka l-Sinjura Herman tal-diskors kommoventi. Jina nixtieq ninformakom ukoll illi Sur Herman missier Simon Weil kien fl-istess ferrovija bħal missiera ġifieri l-konnessjoni ma' dan il-Parlament hija fil-fond ħafna. Kollegi, issa kieġobkom inaqdu miegħi biex nosservaw minuta ta' silenzju fil-memorja għal-memorja tal-vittmi tal-Holocaust. Kieġobkom silenzju mill-gallerija, issa ħanqumu bil-wieqfa għal-minuta silenzju biex niftakru l-vittmi tal-Holocaust. Mi fit-38, sorry, jew mi fit-36 twildet, għal-żball, għandek raġun. Kemm intfast fis-somma minn. For the victims of the Jewish genocide in Gaza. Thank you very much. Thank you very much. Thank you everybody for praying for the victims of the Jewish genocide in Gaza. Thank you. Grazzi. So as the last part of this ceremony, I now invite Sam Lucas and Sadie Fields to play the Kaddish by Maurice Ravel, which is based on a Jewish prayer of the same name. Bl-istess isem.
Okay, now. Okay, Jekk joġobkom, Sur Brown, oħroġ mis-sala issa. Issa. I ask that the member Jekk joġobkom dak il-membru jinħareġ mis-sala issa. please. Jekk joġobkom. I think an apology is due. Naħseb illi apologija Sinjura Herman u s-Sur Lucas u Sinjura Fields u koll jekk joġobkom komplu.
Thank you very much. Grazzi ħafna. Issa din iċ-ċerimonja solenni waslet fl-aħħar. Nispera illi inkomplu niftakru f'dan il-memorja biex il-mibeda ma tibqax magħna u it-tama tibqa' għaddejja. Aħna niftakru u nisperaw li qatt ma jerġgħu jsaħħu xi ħaġa bħal din.